Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, l-NSO, fit-tielet kwart ta' din is-sena kien hemm kważi 9,800 opportunità ta' impjiegi miftuħa f'pajjiżna. Dan ġie rrappurtat mill-Gazzetta It-Torċa li analizzat kif din iċ-ċifra ir-rekord storiku għal pajjiżna u hi madwar 1200 opportunità aktar mill-istess żmien sena qabel. Din iż-żieda qawwija fid-domanda għall-impjiegi ġiet l-aktar mis-setturi tas-servizzi tas-saħħa u l-edukazzjoni, kif ukoll fis-servizzi professjonali. Aktar minn hekk, f'Settembru, għal kull persuna tirreġistra għax-xogħol kien hemm 9 postijiet vakanti disponibbli. Dan hu bil-maqlub meta mqabbel mal-2013 fejn għal kull opportunità ta' impjieg vakanti kien hemm 7 persuni jirreġistraw. Ġie rrappurtat ukoll kif l-operaturi fil-qasam tal-manifattura f'Malta qed jfittxu li jżidu l-impjiegi tagħhom b'2.7%, ftit inqas minn 2.8% fl-istess kwart ta' sena qabel. Fil-kostruzzjoni, hemm opportunitajiet ta' xogħol ta' 4.1% tal-impjiegi inqas mill-4.4% meta mqabbel ma' sena qabel. Fil-qasam tas-servizzi professjonali hemm madwar 2457 post ta' xogħol battala filwaqt li fil-qasam tal-ħwienet, lukandi u ristoranti hemm talba għal kważi 2900 ħaddiem biż-żewġ oqsma joffru ħemelt opportunitajiet ta' xogħol. Sa dan it-tant l-aktar bżonn għal ħaddiema jeżisti fil-qasam tal-informatika li għandu bżonn jikabbar l-ammont ta' ħaddiema b'5.1% jew madwar 700 opportunità x'jimtlew. Filwaqt li fis-settur tal-gaming hemm bżonn 4.2% aktar ħaddiema jew ftit inqas minn 650 post tax-xogħol. Skont l-Aġenzija Ewropea tal-Istatistika, il-Eurostat, Malta kellha t-tielet l-ogħla rata madwar l-Unjoni Ewropea ta' impjiegi vakanti. Statistika li tkompli tikkonferma kemm it-tkabbir ekonomiku mistenni jiżdied fi żmien li ġej. Fid-dawl ta' dan kollu, il-Labour Force Survey ippubblikat riċentament mill-NSO indika li fit-tielet kwart tal-2025 meta mqabbel mas-sena ta' qabel, il-pagi f'Malta għolew b'8.1% fi żmien li l-inflazzjoni kienet ta' 2.4%. Dan b'kuntrast mal-aħħar sena taħt l-amministrazzjoni preċedenti fejn il-paga medja kienet għoliet biss b'1.9% fi żmien li l-inflazzjoni kienet simili. Skont l-NSO, il-paga medja f'Settembru 2025 kienet ta' 25,578 euro, filwaqt li f'Marzu 2013 din kienet 15,923 euro. Għalhekk, meta wieħed iqabbel il-perjodi, jirriżulta li mill-bidla fil-gvern kien hemm titjib ta' 9,655 euro fil-paga bażika medja jew xejn inqas minn 61%. Fl-aħħar nett, it-Torċa temmet tirreferi għal statistika mill-Eurostat li turi li dħul medju tal-ħaddiema full-time f'Malta ilaħħaq 33,500 euro.